Pajjiżna jerġa' jikbi 3 vittmi oħra tal-COVID-19 dan wara li fl-aħħar sigħat raġel ta' 70 sena, mara ta' 73 sena u raġel ieħor ta' 80 sena mietu b'kawża tal-COVID-19. Raġel ta' 70 sena miet l-erba' fir-residenza San Vincenz de Paul fil-waqt li ż-żewġ vittmi l-oħra mietu l-ħamis fl-isptar Mater Dei. Dawn l-imwiet itellaw l-ammont ta' vittmi f'pajjiżna b'kawża tal-COVID-19 għal 128. Intant 152 huwa n-numru ta' każi ġodda ta' COVID-19 li nstabu fl-aħħar sigħat l-akbar numru f'din il-ġimgħa bit-total ta' każijiet attivi jitla għal 2118. Il-total ta' każijiet pożittivi minn Marzu l-hawn huwa dak ta' 9622 bin-numru ta' dawk li fiequ jitla l 7165. F'pajjiżna diġà kellna 128 vittma tal-COVID-19. Iżda skont il-Prim Ministru Robert Abela, Malta ikkontrollat il-pandemija b'mod tajjeb. Bidejja fuq il-kuxjenza ngħid illi għamilna dak kollu li stajna. Din l-istqarrija saret l-erba' filgħaxija meta l-Prim Ministru kien suppost jagħti wieġeb numru ta' domandi online fejn tenna li l-mod kif Malta affrontat il-pandemija kien wieħed kawt u qal li dejjem ingħatat priorità lis-saħħa waqt li qal li nstab bilanċ. Robert Abela ilu jirrepeti li kollox taħt kontroll kull darba li jkun affaċċjat bid-domandi dwar kif il-gvern seta' kontrolla aħjar it-tieni mewġa tal-coronavirus. Fl-aħħar jiem huwa insista li s-sitwazzjoni hija waħda stabbli, stqarrija li repetija wkoll kemm l-erba' u anki it-tlieta qabel il-laqgħa tal-kabinett. Pandemija hija stabbli, rata ta' infezzjonijiet hija stabbli u taħt kontroll. Intant mill-116 il-każ li kienu rapportati l-erba' kien hemm 5 kollegi ta' każi magħrufa, 23 raba ta' każijiet pożittivi, 4 kellhom kuntatt dirett u 2 li kienu attendew avveniment soċjali fil-waqt li kien hemm 52 każ mhux ikkonfermat minn fejn ħadu il-virus bil-każijiet sporadiċi kull ma jmur ikomplu dejjem jiżdiedu.